L-istorja li se naqra llum meħuda mill-ktieb Aktar stejjer tar-Roni tal-Professur Joe Friġġieri u l-istorja li għażilt illum jisimha L-intervista. Ir-Roni kien qiegħed waħdu quddiem it-television meta ċempel it-telefon u qabżu minn ġo s-sufan. Min jista' jkun dal-ħin? Staqsa lilu nnifsu kif refa' ir-receiver. Hello! Hello, ma' min qed nitkellmu? Mejja, x'għandek bżonn? Qed nagħmlu servi għall-gazzetta ta' nhar ta' Ħadd, l-aħbar. Xtaqt nistaqsik xi mistoqsijiet. Jekk taċċetta li tweġibni tidħol biċ-ċans li tirbaħ vjaġġ għal tnejn għal Korfu. Kollox imħallas. Fireplace tal-elettriku komplut b'kollox, inkella jumejn ta' Mr. Hill Holiday Complex Isola del Paradiso fil-Qawra. Taċċetta? Xi tridu tkunu tafu? Għandek setta mistoqsijiet sempliċi fuq il-lifestyle. Da xi jkun dal-lifestyle fuq x'inhu da? Fuq kif jgħixu il-Maltin, xi jħobblu jagħmlu u ma jagħmlux u affarijiet hekk, trid tieħu sem. U inti ibda, issa naraw fejn naslu. X'eta għandek? Bejn l-20 u 30 sena, bejn it-30 u l-40, bejn l-40 u l-50, bejn il-50 u s-60, iktar minn 60? Għandi 45 sena. Għalaqtom ix-xahar ieħor. Int single, miżżewweġ, tgħix mal-ġenituri tiegħek? Miżżewweġ. Tgħix mal-mara? Meta ma tmurx għand omma? Għandkom tfal? 4. Imma mhux hawn ta' bħalissa. Is-soltu jkunu hemm. Mhux il-ħin kollu, imma hawn ikunu ta'. Jorqdu d-dar? Żgur li jorqdu d-dar, fejn tridhom jorqdu xkull waħda wkoll. Inti taħdem pensjonant qed tapplika għax-xogħol, kont taħdem u waqaft minn rajk, ġejt boarded out? Naħdem. Taħdem għal rasek jew ma' ħadd ieħor? Ma' ħadd ieħor. Ma tantx jieħu gost tajk ikun jaf li qed nitkellmu fuqu. X'livell ta' edukazzjoni għandek? Skola primarja, sekondarja, sixth form, università? Sekondarja. L-aħjar wieħed li kellna kien is-Sur Bonello, tgħidx kemm kien tajjeb. Il-ftit Ingliż li naf min għandu tallimtu. Kemm taqla fix-xahar? Mhux dejjem l-istess. Bis-Sara mod u mingħajr Sara mod ieħor. Imma kemm bejn wieħed u ieħor? Qed ngħidlek mhux dejjem l-istess. Taħseb li taqla biżejjed? U taqla kemm taqla qatt mhu biżejjed. Il-ħajja għolja u dejjem jara x'jinqala. Il-ġimgħa l-oħra pereżempju mar lil Giżer. Tħobb tiekol? Ħafna. X'inhu l-platt favorit tiegħek? Da xi plattu da. Xi tħobb tikol l-iktar? Ara ġin bit-salza tal-qarnit u ara bali mimli. Meta jibda l-istaġun tal-lampuki, dejjem lampuki niklu. Il-mara tagħmilhom il-forn bit-salza tat-tadam, biż-żebbuġ, it-tewm u l-kappar, werqana nieħaf fil-wiċċ u tgħidx kemm jiġu tajbin. Iġri jibdew. Il-ġelat tal-flawri ma nibdlu ma xejn. Jimporta tkun konċis. X'inkun? Tweġibni fil-qosor jekk tista'. Taf inti, m'għandix lilek biss. Allura, jekk nirbaħ il-fireplace tal-elettriku, daka tiġu tuħluli intom, mhux hekk? Niġu aħna, bin-nies tagħna. Jimporta nkomplu. Kif jogħġbok? X'kont se ngħid? Dik il-lukanda li semmejtli. Il-Holiday Complex l-Isola del Paradiso. Dik fejn qiegħda sew? Il-Qawra, jekk tirbaħ nispjegalek kollox. U nista' nieħu il-mara u tfal u x'hekk. Il-mara iva, imma tfal tkun trid tħallsilhom. Mela allura tiġini xorta. Tħallsilhom xi ħaġa żgħira. U xi ħaġa żgħira kemm tkun di? Skont l-età, jimporta nkomplu. X'konna qegħdin ngħidu? Wara x-xogħol xi tħobb tagħmel iżjed? Wara x-xogħol, niġi d-dar nitma' l-asfur. Innaddaflu l-gaġġa, nbiddillu l-ilma, intieħ xi werqa ħassa u tgħidx kemm jieħu pjaċir biha. Kultant immur il-każin, mhux dejjem ta' skont kif inkun. Fix-xitwa mod u fis-sajf mod ieħor. Tħobb tikol barra? Bħal da żmien niklu ġewwa x'il-bart. Fis-sajf għandi naqra ta' bitħa, noħorġu mejda u 4 siġġijiet u niklu hemm. Ġieli tmorru tiklu f'restorant? Ftit li xejn ta' kważi qatt. Il-mara ssajjer tajjeb u r-restoranti għoljin infern. Aħna qegħdin sitta bit-tfal tiġina spiża. U mhux se nħallu warajna? Għaliex qed tistaqsini? Inti għaw taf xi restorant tajjeb li mhux għall-infern? Il-weekend kif tgħaddih? Ara, is-sibt inċekċek xi ħaġa d-dar.
noqgħod nilagħab mal-karozza u naħsilha u nara xi jkollna bżonn, il-ħadd filgħodu nisimgħu il-quddies fil-Knisja tal-Patrijiet ta' wara l-iskola u wara nofsinhar daqqant omma u daqqa nitilgħu se taqali. Jiena nħobb narhom itajru l-ajruplani, it-tfal joqogħdu jiġru wara xulxin. Tħobb timxi, tiġri, tom, tirkeb ir-rota, tmur il-ġim, tagħmel xi eżerċizzju ieħor? Ara jiena nimxi meta tiqaf li l-karozza. Dari kont nilab il-futbol, imma llum m'għadniex. Tħobb taqra? U mhux wisq ta'. Xi tħobb taqra li żjed? U mhux diġà għedtlek mhux wisq, mela ma smajtnix. Tixtri gazzetta kuljum, darba fil-ġimgħa? Kuljum żgur li le, darba fil-ġimgħa meta tiġri xi ħaġa, imma llum mit-television u mill-internet u taf kollox. Int kuntent bil-ħajja tiegħek? Bejn 80 u 90%, bejn 60 u 80%, bejn 40 u 60%, inqas minn 40%. Jien ara, kontent kif jien. Bejn 80 u 90%, bejn 60 u 50%, bejn 40 u 60%, inqas minn 40%. Diġà għedtlek, jien kontent kif jien. Min xiex tibża li żjed mill-mart li tispiċċa bla xogħol, li titilqek il-mara, ir-raġel jew il-partner tiegħek, li tiġrilek xi ħaġa fid-dar? Ara jiena li żjed nibża mill-gremxul. Ara mill-ġrida ma nibżax, laqqas mill-wirdien, imma li nara gremxula nitwerwer. X'inhi l-akbar xewqa ta' ħajtek li jkollok karozza ġdida li tibdel id-dar fejn toqgħod li ssifer kull sena? Ara il-karozza għandha żmien. Dan l-aħħar kienet qed tħabbatni ftit. Imma peress li mekkanik, naf kif għandi nieħu ħsiebha u ma nibdilha ma xejn ta' laqqas jekk ituni waħda ġdida. L-aħħar mistoqsija. Kif beħsiebek tivvota l-elezzjoni li jmiss? Dik mhux affarijiet ta' il-vot sigriet u nużah kif irrid. Daw x'affarijiet huma. Inti lil kulħadd qed tistaqsija din mistoqsija jew lili biss. Lilek ukoll. U lil kulħadd. U kollox jibqa' sigriet. Jibqa' sigriet jekk ma tajt il-ħadd. Jekk ngħid lilek ma jibqax sigriet. Aħna ma ngħidu lil ħadd. Jien ma nafx tagħmlu imma lilek inkun qedlek. Grazzi ħafna tal-għajnuna tiegħek, saħħa. Stenna, sinjorina, mela n-nisek. L-ewwel tistaqsini dawn l-affarijiet kollha. Imbagħad tgħidli saħħa u titlaq ħej. Jekk nirbaħ dak il-vjaġġ, għalfejn qed li hu, insomma jekk nirbaħ, l-tfal nista' naħodhom miegħi u jekk ikolli nħallsilhom, kemm se nħallsilhom? X'inhu? Hello! Għal-babri qatet. Qed tara x'jagħmlulek. Dak il-ħin waslet martu Doris. Ir-Roni iddeċieda li ma jgħidilha xejn.